Il-Malta Public Transport ġar aktar minn 53 miljun passiġġier matul is-sena 2018, rekord ġdid għat-trasport pubbliku f'pajjiżna. Din hija żieda ta' aktar minn 11% mis-sena 2017 meta it-trasport pubbliku ġar 48 miljun passiġġier f'sena. Ir-rotot li l-iktar ġarrew passiġġiera kienu dawk li servew f'Taslima, San Ġiljan, Buġibba u ċ-Ċirkewwa, bir-rotot numru 13 u 13A li ġarrew il-fuq minn 3 miljun passiġġier f'sena. Dan fil-waqt li rotot li għadhom mill-Università u l-Isptar Mater Dei raw żieda ta' madwar 13%. It-8 ta' Wissu kienet l-aktar ġurnata bieżla għat-trasport pubbliku b'aktar minn 186,000 passiġġier jużaw is-servizz matul din il-ġurnata. Dan huwa rekord minnu nnifsu, hekk kif l-aktar ġurnata bieżla matul is-sena 2017 rat 164,000 persuna li għamlu użu mis-servizz. Il-Manager Ġenerali tat-Trasport Pubbliku Konrad Pules saħa li dawn huma ċifri inkoraġġanti ħafna sabiex tkompli l-ħidma biex ikompli jittejjeb is-servizz pubbliku. Dan fil-waqt li ringrazzja lil ħaddiema kollha li għamlu dan ir-riżultat possibbli bid-dedikazzjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.